Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun fuq quddiem biex imexxi liġijiet li jipproteġu l-ħajja. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu l-ħadd filgħodu. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed joħorġ b'saħħtu kontra l-liġi li jrid idaħħal il-gvern ta' Robert Abela għax din se twassal għall-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Sostna li Robert Abela jieħu deċiżjonijiet biex iżid il-voti fejn il-gvern qed jispiċċa jieħu deċiżjonijiet li jrid id-deputat mexxej Laburista Chris Fern tudija ċara tal-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista. Qegħdin nitkellmu dwar il-ħajja, dwar il-valur tal-ħajja li hu evidentement illum għandna biss partit wieħed, forza waħda politika illi għadha titkellem favur il-ħajja u kontra l-abort f'pajjiżna u dak huwa il-Partit Nazzjonalista immexxi minni. Dik hija l-kelma li jiena kont tajt kellu wkoll jien programm fuq Xarabank u sarit li dik id-domanda u kont ċar dwarha u dak il-prinċipju nibqa' nżommu għaliex nemmnu fi prinċipju. Bernard Grech qal li kulħadd irid isemma' leħnu u jitkellem dwar din is-sitwazzjoni fejn f'pajjiżna għandna Prim Ministru li mhux jammetti li se jdaħħal l-abort f'pajjiżna. Dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika, Bernard Grech saqsa għal l-Prim Ministru irid li l-persuna partikolari biex tkun f'din il-kariga. Robert Abela illi ma għandu ebda rispett lejn l-istituzzjonijiet għaliex iridhom kollha taħt idejh. U fejn ma jistax ikunu taħt idejh, jara kif jikkontrollhom u fejn għandu bżonn nisserħan tal-moħħ ipoġġi nies u jrid ipoġġi nies li jista' jikkontrollhom. Huwa qal li sfortunatament f'pajjiżna hemm politiċi fosthom il-Ministri u Bonnici, Byron Camilleri, Ian Borg u Aaron Farrugia illi jagħmlu nuqqasijiet kbar fosthom fit-toroq u l-problema tat-traffiku kif ukoll fil-każ tal-abbuż illi sar fl-Orkestra Nazzjonali. U quddiem dan kollu Robert Abela qed jippresedi fuq kollox u jaqbes għalihom u mhux jieħu r-responsabilità ta' dak li qed iseħħ. Jekk se nibqgħu f'dal-pajjiż, ħadd ma jerfa' responsabilità u kuljum business as usual, is-sitwazzjoni tibqa' ssir dejjem iktar serja. Bernard Grech qal li huwa l-obbligu tal-politiċi li jaraw li l-affarijiet isiru sew u li ma jseħħux iktar traċedji bħalma kien hemm matul din il-ġimgħa. Fir-rigward tal-każ tal-femiċidju huwa qal li għandna pajjiż illi falla lin-nisa. Għalhekk huwa importanti li l-edukazzjoni tibda minn meta tfal ikunu għadhom żgħar. Bernard Grech qal li l-problema ta' backlog fil-każi ta' vjolenza domestika li hemm fil-qorti hija tort ta' nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Gvern. Dan hekk kif hemm biss maġistrat waħda biex tisma' dawn il-każi kollha. Huwa l-Ministru li jrid jerfa' responsabilità politika u jrid jara li l-affarijiet jitjiebu għaliex inkella kull mewt u mhux mewt biss. Kull vjolenza, kull reat fuq il-persuna li se ssir ħajkun iva nuqqas kbir tal-Ministru jekk ma jkunx ħapassi immedjati u sostanzjali biex itejjeb is-sitwazzjoni fil-qrati u fil-pulizija. Huwa qal li pajjiżna għandu bżonn politiċi illi jagħmlu l-ħajja tan-nies aħjar u mhux biex ikunu aġevolati huma. Fid-dawl ta' dan il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkun relevanti sabiex in-nies ikollhom iktar fiduċja fih dan il-partit. Biex niffukaw fuq dan id-dokument ħalli jkun il-bażi soda li fuq u issa nkomplu naħdmu fix-xhur u snin li ġejjin ħalli nerġgħu nagħmlu l-Partit Nazzjonalista relevanti biex int tkun tista' jkollok aktar fiduċja mhux biss fil-Partit Nazzjonalista imma fil-politika Maltija biex int tkun tista' tagħżel gvern li jixralek. Marija Franca Lanza, Għalnet News.